Stħarriġ tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel Lejs sab li fl-aħħar sentejn 21% tal-istabbilimenti tal-ikel fil-pajjiż biss applikaw għal fondi Ewropej. Dan ifisser li l-biċċa l-kbira tagħhom fl-aħħar 24 xahar ma applikawx biex jibbenefikaw minn dawn il-fondi. Instab ukoll li 59% tal-istabbilimenti tal-ikel li ħadu sehem f'dan l-istudju mhumiex midħla tal-iskemi li jeżistu. Fost l-isfidi ewlenin semmew in-nuqqas tarfien u d-diffikultà biex tinkiseb l-informazzjoni b'mod ċar. Ħareġ ukoll li b'mod ġenerali dawn l-operaturi qed jiltaqgħu ma' burokrazija żejda fost kwistjonijiet oħra li qalu qed ifixklu il-proċess biex jiksbu finanzjament mill-banek. Fil-fatt, 15% tal-istabbilimenti tal-ikel biss qalu li ppruvaw jiksbu xi tip ta' finanzjament mill-banek fl-aħħar sentejn. Fl-istess waqt, ir-riċerka tal-ACE sabet ukoll li 81% tal-istabbilimenti tal-ikel jitħajru jużaw fondi Ewropej għal proġetti futuri tagħhom. Dan qalet l-ACE u numru għoli. Il-Viċi President tal-ACE, Omar Vella, innota l-importanza tal-investiment sabiex din l-industrija tibqa' kompetittiva. Is-settur tagħna huwa essenzjali għalih illi jaċċedi għal finanzi biex is-sostenibilità tiegħu. L-istorja turina li dan huwa settur illi l-finanzi huma punt kritiku għalih minħabba anki n-natura tas-settur minħabba s-sensittività tiegħu. Id-domanda u s-supply hemmhekk qegħdin, il-problema hija probabbilment aktar awareness u allura hemmhekk huwa l-iktar fejn wieħed irid jaħdem biex is-settur jkun jaf aktar xemm available u jkun jista' jaċċedi għalih. Il-Ministru għat-Turizmu Ġewwa Etienne Bela wera l-fema li fil-waqt li n-numri jibqgħu importanti, il-futur tat-turiżmu fil-pajjiż għandu jkun ibbażat dejjem aktar fuq il-kwalità. Qal li din id-direzzjoni li stabbilixxa l-Gvern kemm bil-Viżjoni Malta 2050 u kif ukoll bl-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu. Il-viżjoni tal-Gvern hi li nżidu l-kwalità fil-prodott turistiku tagħna ġewwa Malta u Għawdex. Il-Gvern jixtieq li dak il-prodott ikun kemm jista' jkun awtentiku. Hemm diversi opzjonijiet minn funding permezz tal-Unjoni Ewropea, grants tal-Gvern li nkomplu nżidu. Ġifieri dawk qegħdin hemm. Importanti li l-operaturi jkunu jafu bihom. Il-President tal-ACE Michel Muscat saħqet li l-aċċess għal finanzjament u l-fondi fl-industrija tal-ikel huma kruċjali għax fost l-oħrajn jippermettu lis-sidien tar-ristoranti iniedu konċetti ġodda u jimmodernizzaw l-operat tagħhom sabiex jikbru.